So naqralkom silta qasira mill-Vanġelu ta' San Luqa. Issa ġara f'wieħed minn dawk il-jiem illi tela fuq id-dajsa mad-dixxipli tiegħu qalilhom ejjew ngħaddu għan-naħa l-oħra tal-għadira u qalaw il-barra. Imma huma u sejrin Ġesu raqat u waqaf l-għadira riefnu kbir u mtlew bl-ilma u kienu sejrin tilfu. U resqu lejh u qajmuh billi qalulu Mgħallem, mitlu fina aħna. Imbagħad qam u ċanfa lir-riħ u t-taħbit tal-ilma. U huma waqfu u sar bnazzi. U qalilhom fejn il-fidi tagħkom? U billi beżaw, staġbu u qalu wieħed lill-ieħor. Xi bniedem u dan għax hu jordna wkoll l-irjieħ u l-ilma u huma jissemgħu minnu. Hija ħaġa naturali illi meta nkunu affaċċjati minn forti kbar minna nibżgħu. Hija ħaġa naturali. Illi meta tara d-djufija tiegħek u tara li hemm problema xkieli kbar milli inti kapaċi ssolvih li titwerwer. Hekk ġralhom dawn id-dixxipli. Qegħdin fid-dajsa, qegħdin f'maltempata. Uħud minnhom kienu sajjieda niftakru Pietru kien sajjied, allura dawn ma kienux beżżija, imma meta raw li l-qawwa tar-riħ u l-qawwa tal-maltemp kien kbir li l-ilma kien qed jarraq id-dajsa dawn twerwru. Anke jinstema' il-paniku tagħhom meta lil Ġesu qalulu Mgħallem. Mitlu fina aħna, lesti spiċċajna qed nerqu. M'hemm xejn iktar x'tagħmel. Din l-attitudni ma tagħmilx ġieħ lill-Mgħallem tagħna. Għattilkom li huwa naturali li nibżgħu. Imma aħna msejħin li nkunu iktar minn naturali. Aħna msejħin biex nkunu nies spiritwali, nies ta' fidi. Fejn hi l-fidi tagħkom? Ġesu widdibhom. Qed ħares lejn il-baħar biss, qed ħares lejn ir-riħ biss, qed ħares lejn l-ilma fid-dajsa. Ma tafx li hawn miegħek hawn jien. Ħares lejja. Imma Ġesu rieqed. Mela nsejt li dan il-bniedem huwa wkoll liben Talla kif stqarrejt Pietru. U li bħala liben Talla għandu kull qawwa u kull seta u li kollox hu taħt is-seta tiegħu. U kif jgħidilna l-Iskrittura illi iżomm il-ħwejjeġ kollha bil-kelma tas-seta tiegħu. U li kien qabel il-ħwejjeġ kollha u li bih il-ħwejjeġ kollha huma miżmumin flimkien. Iva Ġesu għandu kontroll perfett tas-sitwazzjoni, taċ-ċirkostanzi tad-dinja tiegħek u ta' kulħadd. Ħbiebti jekk inħarsu biss lejn iċ-ċirkostanzi ta' imbarra, jekk inħarsu lejn id-djufija tagħna jkollna kull raġun li nitwerru nippanikjaw fi żmien li ġej qudiemna. Ma nafux x'inhu ġej għalina. Forsi aħjar ma nafux x'inhu ġej għalina. Imma nista' nassugurakom illi l-inkwiet u l-problemi u l-ixkiel ma jonqsux. Ejja nkunu nista' fidi, ejja nħarsu lejn dak illi saħansitra ir-riħ u l-mewġ jisemgħu minnu u qalbna għandha tkun tranquilla meta aħna għandna fidi soda fi Kristu.